Il-Union għall-Infermiera u l-Qwiebel l-MUMN issospendiet id-direttivi tagħha li kienu qed jaffettwaw it-tilqima tal-influenza li bdiet tingħata fiċ-ċentri tas-saħħa tul il-jum tal-Ħadd. Ħabar dan id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fearn li fuq Twitter kiteb li rebaħ is-sens komun. Fl-ewwel jum li bdiet tingħata t-tilqima tal-influenza lil faxxex ta' nies meqjusa vulnerabbli tlaqmu 1000 persuna. Tul it-tliet ġimgħat li ġejjin, it-tilqima tal-influenza se tingħata lil persuni li għandhom aktar minn 55 sena, tfal minn 6 xhur sa 5 snin, persuni b'mart kroniku u lil dak fuq quddiem fil-ġlieda fl-imxija. Imbagħad, mill-ewwel ta' Novembru, it-tilqima se tingħata bl-aħlas lill-poplu kollu. Fid-dawl li d-dinja l-ewwel xitwa f'pajjiżna li minn barra l-influenza irridu nikkumbattu wkoll il-COVID-19, l-appellu biex kulħadd jitlaqam kontra l-influenza. Il-Ministru għas-Saħħa Chris Fearn qal li minkejja li l-aktar friskju mal-persuni vulnerabbli jekk persuna f'saħħitha jaqbdu għal coronavirus u l-influenza f'daqqa jista' jkollha konsegwenzi serji. Innota wkoll li madwar id-dinja ħafna nies mhux jikkoperaw mal-miżuri li qed jittieħdu biex jikkontrollaw it-tixrid tal-imxija f'dik li qed tissejjaħ bħala pandemic fatigue. Jiena nifhem li kieku din hija sitwazzjoni li ħadtu xi 10 snin, nifhem li wieħed jgħid s-sanna mela xar sinnek kaħet taqbad u taqbadni u taddi. Però jena għandi fiduċja u situazzjonijiet u l-informazzjoni li għanna qed tindika illi il-vaċċin għal coronavirus hemm possibilità qawwija illi jasal fix-xhur li ġejjin u li anke b'arranġamenti li rnexxilna nagħmlu aħna f'Malta tkun mhux wieħed l-ewwel pajjiż mal-pajjiż l-oħra li ħadd jirċievi dan il-vaċċin biex bekk nkunu nistgħu nibdu nlaqmu ħafna nies. U appella l-kooperazzjoni mingħand kulħadd biex noħorġu minn din is-sitwazzjoni diffiċli kemm jista' jkun malajr. Mhix qed nitolbu snin ta' dawn l-isforzi, imma hija issa ġej il-miliet nagħmlu l-aħħar sforz biex kif fil-bidu tas-sena d-dielek Alla jrid. Jekk kollox imur kif huwa ppjanat. Il-vaċċin ikun available nkunu nistgħu nibdu nlaqmu n-nies u ngħaddu minn din il-kwistjoni.